Innutajt li l-iPhone tiegħek naqas ħafna mill-effiċjenza u taħseb li għandu problemi fil-batterija? Il-kumpanija rinomata Apple ħarġet b'apoloġija wara li kienet qed taffaċċja skrutinju kbir rigward għajdut li l-kumpanija nnifisha kienet qed tnaqqas l-effiċjenza ta' modelli antiki tal-iPhone. B'riżultat ta' dan il-kumpanija ser tkun qed tnaqqas il-prezz fit-tibdil tal-batteriji hekk kif minn 65 € l-klijenti affettwati ser ikunu jistgħu jbidlu l-batterija tal-iPhone tagħhom b'25 €. Dan fil-waqt ukoll li ser jintroduċu software li ser jgħin aktar li l-klijenti jżommu aktar aġġornati fuq l-istat tal-iPhone tagħhom. Il-każ seħħ wara li ħafna klijenti madwar id-dinja fil-pussess tal-iPhone innutaw kif il-mobile tagħhom naqas fl-effiċjenza u kif il-batterija ma bdietx isservi fit-tul. Dan wassal għal skrutinju hekk kif bosta tennew li Apple qed tagħmel dan sabiex il-klijenti tagħhom jirrikorru għal mudell tal-iPhone aktar ġdid. F'apoloġija Apple tennew li dan qed jagħmluh sabiex jitawlu l-ħajja tal-iPhones wara li nnutaw kif il-batteriji ma' żmien ma setgħux ilaħqu mad-domanda tas-sistema. B'riżultat ta' dan huma implementaw sistema aġġornata li tgħid naqqas l-effiċjenza tal-iPhone biex bekk il-batterija tkun tista' tlaħħaq mas-sistema. Il-kumpanija tresqet il-qorti 8 darbiet fuq dawn it-tip ta' każijiet. Hija kienet ukoll qed taffaċċja azzjoni legali minn Franza u l-Iżrael.